It-tnejn fil-għaxija saret l-ewwel laqgħa minn sensiela oħra ta' gvern li jisma' fejn il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna wieġeb għal mistoqsijiet u kummenti tal-pubbliku. Waqt din il-laqgħa spikka s-sentiment ta' bosta li esprimaw is-sodisfazzjon tagħhom għal numru ta' miżuri li tħabbru fil-baġit, fosthom il-miżura ewlenija ta' tnaqqis fl-income tax. Mistoqsi jekk wasal xi żmien li min jinvesti flusu fl-isma wkoll igawdi mit-tnaqqis fit-taxxa, il-Ministru Scicluna qal li qed iħares il quddiem li jinċentiva iżjed lil min iġemma flusu permezz tax-xiri tal-isma. Iva, jaqbel li min iġemma u minflok il-bank jixtri shares huwa fl-interess tal-ekonomija Maltija u għandna ninkoraġġuh. Ġifieri, the next step would be that. Il-Ministru tal-Finanzi riafferma l-pożizzjoni tal-Gvern li l-introduzzjoni tal-iskema tal-pensjonijiet tat-tielet pilastru ma tkunx waħda mandatorja. Dan fil-waqt li sostna li fil-jiem li ġejjin se tkun imnedija skema volontarja għal min jinsab f'qagħda li jaħseb iżjed tal-pensjoni futura tiegħu. U fi żmien ġimgħatejn għandna istituzzjoni ta' kreditu li se tannunzja u tillonċja l-ewwel prodott tal-pensjoni. Kollox nibdew bil-mod il-mod, però qed naraw u lil min jidħol f'dal prodott jieħu ta' dawn is-snin minn mindu ġiet annunzjata sal-lum tax free. Il-Ministru fakkar kif ta' kull sena l-Gvern qed ikun kostret iwarrab 233 miljun euro fi maxxijiet li taħallas minħabba dejn li weret minn gvernijiet passati. Il-Ministru tefa' wkoll dawn dwar l-isfidi li faċċja pajjiżna fosthom dak li huwa sejjaħlu bħala bullying minn pajjiżi kbar li xi kultant jippruvaw jimminaw il-kompetittività f'pajjiżna. Fil-waqt li sostna li Malta għandha tobdil liġijiet finanzjarji, dan ma jfissirx li l-intrapriżi tagħna ma jmirħux u jitfgħu saqajhom fis-swieq li kienu kkontrollati minn pajjiżi kbar, temm jgħid il-Ministru.